L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fi stħarriġ li sar mill-Awtorità ta' Djar ġie rrappurtat livell għoli ta' sodisfazzjon għas-servizzi offruti mill-Istat fis-settur. Minkejja dan, 3 snin wara l-introduzzjoni tal-att dwar il-kirjiet residenzjali privati tal-2020, l-inkwilini rrappurtaw livell aktar għoli ta' sodisfazzjon primarjament bid-drittijiet imħarsa. Min-naħa l-oħra, ma kien hemm l-ebda differenza bejn is-sidin u l-inkwilini fil-livell ta' sodisfazzjon fil-ħlasijiet tal-kirjiet, waqt li 3 minn kull 4 mis-sidin qalu li l-probabilità li jġeddu l-kuntratt tal-kiriem mal-inkwilini preżenti u għoli. Aktar minn hekk, kemm is-sidin kif ukoll l-inkwilini jippreferu kuntratti ta' sena, iżda madwar terz ta' dawk li ġew intervistati jaqblu favur kuntratti twal li jvarjaw minn 2 għal 3 snin. Jirriżulta wkoll li dħul gross medju tal-kirja s-sidin u ta' madwar 12,000 fis-sena. U 4 minn 10 sidin għandhom proprjetà waħda biss fis-settur. Dan fl-istess ħin li 4 minn kull 5 sidin saħqu li l-kiri tal-proprjetà jqisuh bħala xogħol part-time u dħul sekondarju. L-istħarriġ tal-awtorità sab li l-maġġoranza tal-inkwilini f'pajjiżna jvarjaw bejn adulti żgħażagħ, barranin u persuni b'livell għoli ta' edukazzjoni, filwaqt li l-maġġoranza tas-sidin huma Maltin, adulti kbar, inkluż minnhom li huma rtirati.